Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Se jibda jitlaqa kumitat apposta bilan li jwettaq pjan holistiku ta' maniġjar tal-qalba ta' San Ġiljanu Paċeville. Dan fl-isfonti li fl-aħħar snin din iż-żona esperjenzat iżjed kabbir konsiderevoli fl-attività u li minkejja li żdied b'mod sinifikanti il-valur miżjud li din toffri, il-konċentrazzjoni tal-attività f'din iż-żona jaf ikun ukoll sors ta' inkonvenjent. Kien għalhekk li twaqqaf dan il-kumitat biex iservi ta' pjattaforma komuni għal diversi entitajiet pubbliċi u privati biex ipoġġu madwar l-istess mejda u jfasslu pjan holistiku b'aspetti diversi ħalli min iżur iż-żona għal raġuni oħra jagħmel dan bl-inqas inkonvenient possibbli. Aktar dwar kif se jkun qed jaħdem il-kumitat spjegalna chairperson Philip Fenek. Inti meta għandek dawn l-stakeholders kollha flimkien, jiġifieri mis-settur pubbliku u mis-settur privat ukoll, inti madwar il-mejda tkun tista' tara l-problemi in real time. Di importanti ħafna. Tinsix li l-erja għaddejja minn trasformazzjoni kbira. Nafu li kemila li kibret l-ekonomija partikolarment dal-aħħar snin, l-investimenti fl-erja huma kbar. Allura għandek sfidu wkoll. Fenek stqar kif l-importanza tal-attività fiż-żona ma tħallix possibbli li wieħed jagħmel tibdili drastiċi mingħajr ma jieħu kont ta' kif trid tiġi maniġġjata ż-żona. Bilan li dan il-kumitat jirreġistra l-akbar suċċess possibbli, Fenek innota kif saret applikazzjoni biex il-progress f'dawn l-aspetti ta' sigurtà indafa u maniġġjar ta' traffiku fost l-oħrajn ikunu akkreditati mill-kontroparti ta' dan il-kumitat fir-Renju Unit. Aħna applikajna għal Purple Flag status li hija bħal Blue Flag Beaches imma għat-town centers. L-idea tagħha hija li jien għandek ċertu kondizzjonijiet li inti titiżomm magħhom. Allura huma jżommu kien ċekk ukoll. F'dan il-kumitat se jkun hemm rappreżentanza tal-Aġenzija Riġenerazzjoni taż-Żoni Turistiċi, l-Assoċjazzjoni Malti għall-Lukandi u r-Ristoranti, il-Kunsill ta' San Ġiljan, il-Korp tal-Pulizija, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, id-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni, Transport Malta, il-Kamra għan-Negozji Żaru Medji, l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering u anke mill-Ministeru għat-Turiżmu. Fil-fatt il-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo stqar kif dan hu pass ieħor biex pajjiżna ikompli jeleva l-prodott li mhux biss igawdi minnu t-turist imma anke mill-Maltin u l-Awċin. Il-Town Center Management Committee ser jkun qiegħed jgħin sabiex nagħtu organizzazzjoni lil Paċeville, naraw li Paċeville ikun mantnut u anke nżidu l-livell ta' ndafa. Dan kollu se jwassal sabiex nollu l-istandard ta' Paċeville sabiex bekk kemm turisti li jiffrekwentaw. Iżda anke il-Maltin u l-Awċini li jogħġobhom jiffrekwentaw din iż-żona ikollhom post aħjar fejn ikun hawn id-divertiment u bekk inkun qed nollu wkoll il-prodott turistiku tagħna sabiex bekk jilħaq ukoll standards ogħla u dejjem nollu l-kwalità.